Passamos ao relatório Sojdrova. Il-Parlament Ewropew approva b'maġġoranza kbira rapport fuq inizjattiva ta' Roberta Metsola li tipproponi miżuri ġodda u konkreti biex jipproteġu l-ġurnalisti minn kawżi abbużivi li jitresqu biex isiktu lill-ġurnalisti. Dan il-proċess immexxi mill-Viċi President Roberta Metsola flimkien mal-MP Tiemo Volken jirrappreżenta rieda politika komuni bejn il-gruppi u bejn il-kumitati fil-Parlament Ewropew peress li għandu li waqqaf l-hekk imsejħa kawżi slap madwar l-Unjoni Ewropea. Llum ġurnata importanti għaliex wara ħafna xhur ta' ħidma, wara il-commitment li aħna tajna bħala l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew li se nindirizzaw dan l-abbuż li għandna fis-sistemi legali tagħna kontra l-ġurnalisti, rapport li għadda b'maġġoranza b'saħħitha ħafna, nista' ngħidlek ikbar milli ħsibt li ħatgħaddi favur il-ġurnalisti u kull min jaħdem biex jinvestiga l-verità f'pajjiżna. Ir-rapport jipproponi li għandu jkun hemm modi legali maġla biex jitwarbu l-kawżi slap, pieni għal persuni li abbużaw mis-sistemi legali billi jimbdew kawżi slap. Għandu jkun hemm fond għal ġurnalisti biex jiġġieldu l-każijiet, taħriġ għal ġudikatura u l-avukati biex jidentifikaw il-każijiet ta' slap, inizjattiva biex tappoġġja lil vittmi ta' slap anke permezz ta' portal online li jservi ta' one-stop shop biex jassisti lil vittmi u ssir reviżjoni ta' leġiżlazzjoni eżistenti biex jitnaqqas il-forum shopping jew il-libel tourism.